Ġieli, kellek xie esperienzi jek ta' paranormal. Dina mistoqsija interessanti ħafna. Naħseb li kelli. Naħseb li kelli. U mux darba. Quite a few times. U tista' tirrakkontalni Meta kont iżgħar. xi ħaġa? Meta kont iżgħar minn dim kont noħlom ħafna jiena. Ħafna. U nara ħafna affarijiet fil-ħolm. U kind of ġili kont nara per eżempju nkun għaddej minn ximkien, medhom nisma' xi ħoss u nkun ħlomtu l-postman. Nadrom wara dik il-kantuniera hekk waqtaħħa Karl, ċup idur. Darba qiegħed Londra, qiegħed Eton College konna tlajna fencing tournament. U konna mixin il-kejder tagħna u t-tim għalli konna tlajna fisem St. Paul's Club fisem Malta, fencing tournament. U we're walking towards, għax għalunna għadilon fejna għalunna fejna xismu għadilon fejna il-gymnasium għammur trenjaw. Għalunna għaw nizlin dik il-hill tilawa un bat ħassibu li ximkien lem bla bla bla. Ma nafx kif għalaw jenna. U minkum miexi u f'duqqata saqajja laqtet grada tal-ħadit u għamet pling over a very small channel of water at the foot of the hill. Something went on, għattilom fuq rugby pitch. U għataħa għattilom guys fuq rugby pitch. Nitilaw nsibu rugby pitch. U għad baqa kif kont taf. Eja titin, għatma mort. Eja u ġrat li ġit l-darbi toħra. U ma tagħtix kasu. Ma mbagħad hekk kelli anke darba per eżempju konet niffilmjaw. Di koinċidenza, jien hekk għattilha it's a coincidence, but it is it? U il-kalatur ma tiegħi kon qegħdin between the scenes u għatlu hawnhekk għatlu jgħidu li kien sptar tal-Ingliżi dal-istabiliment. U da għalli ma naf min jaffejn għal-kamra mortuarja. Għatlu immorru fitxuwa speċi ta' biex nitnejjek jien. Għalli morru. U mornek da nitlu ġo courtyard men. Nitlu ġo freaking courtyard. Għaskenet kamera, it was a courtyard. Jienu u nħossu dil-kesħa. Issa da konna għanna nifilmjaw ġunju, imma dil-kesħa stramba u tqila men. Ek, itħos isu dark shadows. But you don't see them, you just feel their presence. Uħares lejja, għalli għatlu tħossa l-kessa, għalli għamenta. Tlaqna l-barra minnaw ta' u tlaqna l-barra minnaw. Tlu dik xkienet, nafa, naħseb il-temp, mħuġa il-temp. Naħseb kienet sħabba, kittib. Kienet sħabba. Misma di. Unstajnija. Feeling kien jisu Dark and sad and heavy and sorrowful. Grief. We're walking down, dak jitla l-handyman ta' dal-istabiliment. Għadil, wow, George, isma. Għaxan kan sejnija. Għatlonek kienu xie kamera mortuarja, għatlot ninfittxuwa. Għalna ħija, kif ġejtu minna, għalli dik il-courtyard. Assja. What is that? Is that a coincidence? Maybe, who knows? But, konet induru, għanluk mama xej, dik il-courtyard. Strange, very strange. Kellek xi esperjenza tal-paranormal jew xi ħaġa inspjegabbli jew nkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.